Is-saħħa hija l-ikbar rigal li l-Gvern jista' jagħti lill-poplu tiegħu. Għalhekk hemm bżonn ippjanar serju f'dan il-qasam u mhux management by crisis biex jissolvew il-problemi li qed jiddominaw illum il-ġurnata. Hija problema komplessa, very complex, imma trid tibda mhux billi tagħmel management by crisis, trid tibda bi ppjanar serju. U l-pjanar serju rrid ikun bbażat fuq ċertu studji u figuri attwali. Waqt il-programm Issues fuq One li fost l-oħrajn iddiskuta nuqqas ta' sodot f'Mater Dei u l-istat ħażin tal-ambulanzi, l-ispeċjalista mediku l-professur Charles Grixti qal li l-klassi medika f'Malta hija tajba ħafna. Jeħtieġ imma aktar organizzazzjoni mill-awtoritajiet fost l-oħrajn billi jirranġaw il-kura primarja. Rridu norganizzaw, però l-ewwel trid tirranġa il-kura primarja tissapportja kemm tista'. Żgur li joqsu dak in-numri ta' nies li jmorru l-emerġenza x'qallek Stephen xiġri. Jekk dan għandu imur l-emerġenza. Qed inħassru s-sistema li għandna. Il-professur Grixti jgħid li pazjent qatt m'għandu jistenna xhur jekk mhux is-snin sempliċement biex jara speċjalista. Tajli għaliex hemm daw il-waiting list. M'għandux jiena ma nħossi li pazjent għandu jdum 4 xhur jew 6 xhur jew ġieli sena biex jara speċjalista. Meta bagħtu t-tabib. Ġifieri hemm xi ħaġa ħażina. Hemm bżonn aktar konsultazzjoni ma' dawk kollha involuti fis-settur tas-saħħa. Qed immexxi fabbrika u għandi problemi. Mhux sammur fuq l-owner fabbrika, immur ħdej il-ħaddiem fuq il-floor. U nara minn fejn inħolqod dik il-problema. U timxi minn hemm. Soluzzjonijiet jeżistu, temm jgħid l-ispeċjalista mediku Charles Grixti. Imma biex jissolvew il-problemi fil-qasam tas-saħħa hemm bżonn irrieda u mhux ħidma bl-iskossi. Lillum qabel għada trid tibda tinvestiga x'hemm ħażin, tibbaża fuq affarijiet bażiċi għall-ewwel tal-infrastruttura u mbagħad dejjem tibni. Jekk ma tagħmilx hekk, min se ssolvi l-problema qatt. U irid ikun hemm a 10-year plan. 5-year plan hija qasira wisq biex issolvi l-problemi.